Il-Gvern irid jimxi mill-paroli għal fatti ma jistax jibqa' jisma' biss iżda jrid jaġixxi mill-aktar fisu jindirizza tħassib ġenwin. ċertu affarijiet kritiċi għandhom jiġu indirizzati b'mod urġenti, hemm bżonn ta' CPR. Huwa dan l-appell li twassal mill-Kamra tal-Kummerċ kif it-tnejn wara nofsinhar ippreżentaw il-proposti tal-pre-budget document tagħhom. Kamra tal-Kummerċ insistiet li fl-aħħar sena il-Gvern falla f'numru ta' affarijiet inkluż sistemi kritiċi li potenzjalment qed jaffettwaw is-sigurtà u l-istabbiltà tal-pajjiż, nuqqasijiet illi skont l-istess Kamra jaf ikollhom konsegwenzi devastanti għar-reputazzjoni internazzjonali ta' Malta. Preċiżat tgħid li huwa ta' tħassib kif l-istħarriġ tal-Eurobarometru dwar il-korruzzjoni pubblikat f'Lulju wera illi 95% tal-Malta jemnu li l-korruzzjoni hija waħda rampanti u 25% minnhom jafu lil xi ħadd li xaħħam uffiċjal pubbliku. Iċ-Chamber hija maħasba wkoll dwar iċ-ċaqliq eċċessiv ta' persuni f'karigi kemm fil-kabinett kif ukoll entitajiet u awtoritajiet governattivi hekk kif saħqet illi dan qed jikkawża instabbiltà l-pajjiż. Intant ġie spjegat illi mill-219 il-proposta mresqin il qudiem mill-Kamra tal-Kummerċ bitħejja għall-aħħar budget, il-Gvern implementa biss 1.8% jew aħjar 4 biss b'mod sħiħ. NetNews kellem mal-Kap Eżekuttiv tal-Malta Chamber Marta Sportelli. L-iktar ħaġa illi tweġġana huwa illi ikollok take-up baxx ħafna tal-proposti bħalma kellna mill-budget document tas-sena l-oħra fejn kif qed tajjeb inti 1.8% biss mill-219 proposta li għamilna attwalment ġew implementati meta il-proposti l-oħra kollha illi ma ġewx implementati setgħu jindirizzaw diversi issues li għandu l-pajjiż. Bħalma pereżempju hija l-issue tal-inflazzjoni, bħalma hija l-issue tat-trasport u tat-traffic, bħalma hija l-issue tan-nuqqas ta' ħaddiema. Hija insistiet dwar il-bżonn li l-Gvern jibda jaġixxi minnu fih sabiex jindirizza l-problemi li pajjiżna qed iħabbat wiċċu magħhom. Huwa importanti li l-politiku jisma', però wara li jisma' irid jieħu d-deċiżjonijiet it-tajbin u jimplementhom mill-aktar fis possibbli. Din is-sena kellna morru pass oltre għaliex ma ġbaqalna iktar żmien. Illum irridu naġixxu kemm jista' jkun malajr biex ir-riformi neċessarji li hemm bżonn jiġu implementati bħalma hija r-riforma tal-public procurement, tkompli riforma ta' qrati tal-ġustizzja, tkompli riforma ta' dwana, tiġi implementata riforma tal-edukazzjoni u diversi riformi oħrajn li aħna bħala Kamra tal-Kummerċ ilna nitkellmu fuqhom għal dawn l-aħħar snin. Il-Kamra tal-Kummerċ tipproponi numru ta' ideat fejn fost l-oħrajn qed tisħaq fuq il-kompetittività illi skont iċ-Chamber għandha tkun l-ogħla priorità l-ekonomija ta' pajjiżna u li huwa kruċjali illi nimxu għal mudell ekonomiku li mhux dipendenti fuq tkabbir ta' popolazzjoni, mudell ekonomiku illi jellimina il-klijentaliżmu u jippremja l-bżulija. Fost id-diversi proposti iċ-Chamber qed tipproponi pjan u xogħol serju u estensiv illi jindirizza d-distribuzzjoni tad-dawl u sistema ta' dranaġġ u ilma li tagħti garanzija 30 sena li ġejjin. Filwaqt li ċ-Chamber insistiet li l-Gvern joqsu jagħmel ħafna brabta mal-enerġija rinnovabbli ġie proposti li titniżżel għal 0 il-watt fuq sistemi fotovoltaiċi. Il-Kamra tal-Kummerċ saħqet fuq pjan serju brabta mal-imwiet u siġġiet fil-lokalitajiet a One National Policy. Filwaqt illi biex jiġi evitat ir-rebus dwar l-luq ta' toroq illi qed nesperjenzaw f'pajjiżna ġiet proposta sistema waħda ta' maniġġjar ta' permessi minn proġetti t-infrastructure Malta sa' permessi mill-Kunsilli Lokali. Il-Malta Chamber proponiet ukoll li nofs ta' nari ta' settur pubbliku jirriflettu l-ħinijiet tal-privatu għal daqstant sar appell li jkun hemm xiftijiet varji. Sa ġie preċiżat li servizzi bħal ta' dwana għandhom ikunu miftuħin 24 siegħa kuljum minħabba illi jaqdu klijentela internazzjonali. Intant, għal darb'oħra, iċ-Chamber qed tisħaq sabiex il-Gvern ma jibqax jintaxxa l-għajnuna tal-kola. Hija nfakru il-poplu, il-kola ma jħallasix il-Gvern, il-kola iħallasa in-negozjant, il-kola iħallasa il-businessman. Aħna kellna diversi proposti oħrajn kif jista' jiġi mejjun kulħadd, mhux biss is-settur tan-negozju, però wkoll iċ-ċittadin. Pereżempju aħna insistejna illi għandha tiġi rranġata l-anomalija illi kienet inħolqot meta twessaw it-tax brackets u uħud kien hemm numru ta' ħaddiema illi inqabdu u ġew effettwati b'mod negattiv b'dik ir-reviżjoni. Iċ-Chamber qed tisħaq li ma fadalx aktar żmien xi jinħela huwa importanti li issa il-Gvern jibda jiċċaqlaq b'serjetà.